Bejn l-2017 u l-2021 aktar minn 51,500 mara sabu impjieg full-time jew part-time bħala xogħol ewlieni tagħhom fis-settur privat u f'dak pubbliku. Kollox kważi 48,600 mara sabu xogħol fis-settur privat u ftit inqas minn 3,000 ġew impjegati fis-settur pubbliku. Dan ħareġ minn informazzjoni li tal-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana fit-tweġiba l-mistoqsija li saritlu fil-Parlament it-tnejn filgħaxija. F'dan il-perjodu ta' 5 snin in-numru ta' nisa li daħlu fid-dinja tax-xogħol baqa' konsistenti b'medja ta' 10,300 mara fis-sena. Din l-informazzjoni turi kif il-maġġoranza tan-nisa li qabdu jaħdmu f'dak il-perjodu ta' 5 snin daħlu f'xogħol full-time. Fil-fatt dan jammont għal ftit anqas minn 35,000 jew 68%. Mill-banda l-oħra fil-5 snin li għaddew ftit anqas minn 16,600 mara bdew jaħdmu xogħol part-time bħala x-xogħol ewlieni tagħhom. L-2018 kienet is-sena fejn l-aktar nisa daħlu jaħdmu. Fil-fatt l-informazzjoni mpoġġija fuq il-mejda tal-Kamra turi li ġew irreġistrati l fuq minn 12,300 mara. Min-naħa l-oħra l-2020 is-sena ta' sfida globali li ġabet magħha l-pandemija irreġistrat l-inqas numru. Fl-2020 kienu kważi 6,700 mara li sabu impjieg.